umli, sinċir u serju. Hekk id-deskriva l-kandidat laburista l-Parlament Ewropew Lino Bianco, il preministru ministru Joseph Muscat. Fit nedija tal-kampanja ta' Bianco, il preministru ministru li Bianco mu ixperit bħal loħrajn u għa pjaċir meta madwar sentajnilu ilu tkelmu dwar il possibilità li Bianco jkun kandidat għal din l-elezzjoni. prim ministru faħħar s-serjeta li bija jahdem Bianco li id-deskriva bħala bniedem onest u għabriki. Tkellem dwar kif Bianco beda l-ħidma fil-Partit Laburista lura fl-1996 meta gvern kien inkarigax jagħmel pjan soċjoekonomiku. Pjan li l-Professur Bianco kien ħejja billi tkellem u konsulta man-nies. min nies Bianco għaze l tema maħħom mux taħħom. Aħna maħħom u um mux taħħom, aħna gbar daqsom, aħna manna xejn ferjuri, Mem fejn di l-latitudni, nistaw ikun meċċeja, mus sempliciment segwaċi. Aħna l-enerġija pozittiva, Iva, dik l-enerġija pozittiva li tħallina nkunu kreativi, nimxu l-qoddim u literalment namlu pajizna izbaħ għallu lidna u għallu lidu lidna. Bianko faħħar il-ħidma tal ministru Joseph Muscat, ħidma mibnija fuq vizjoni, viżjoni ħolma li i l-poplu u l-poplu għallu Iva. Bianco ringrazja l prim Ministru ta' din il-ħidma u tenna rrida tiegħu li kumparti mill-viżjoni tal-Partit Laburista għal pajjiżna.